L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qagħda finanzjarja tal-pajjiż. F'Settembru ta' din is-sena d-dejn tal-Gvern ċentrali kien jammonta għal 4 biljuni u 700 miljun euro. Dan iżda ma jinkludix djun ieħor illi meta jitpoġġew fl-istampa bihom id-dejn ta' pajjiżna jaqbeż il-5 biljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika d-dejn bejn Jannar u Settembru żdied bi 315 miljun euro fuq l-ewwel 9 xhur ta' sena ilu. Fuq dan id-dejn tħallsu kważi 170 miljun euro f'interessi. Dan ifisser li bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena biss tħallsu 615,000 euro kuljum f'interessi fuq id-dejn. Ifisser ukoll li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-Gvern nefaq ħafna iktar fuq l-interessi fuq id-dejn milli fl-oqsma soċjali, fl-edukazzjoni, fuq l-infrastruttura u fl-investiment produttiv. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid ukoll li bejn Jannar u Settembru il-Gvern nefaq ħafna iktar milli daħħal. Fost oħrajn, l-ispiza tal-Gvern bejn Jannar u Settembru fuq salarji, bonuses, overtime, safar, kiri ta' karozzi, festini u konsulenzi żdiedet bi 22 miljun euro. Bekk id-deficit f'Settembru kien ta' kważi 280 miljun euro, żieda ta' 90 miljun euro fuq sena ilu.